Alla ħares il-liġi tkun qiegħda hemm biex tipproteġi l-interessi ta' partiti jew interessi partikolari. Dan għaliex il-liġi għandha tkun hemm biex tipproteġi l-ġid komuni. Hekk stqarr l-Arċisqof of Monsignor Charles Scicluna waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa fl-okkażjoni tal-100 sena mit-twaqqif tal-Parlament Malti. Waqt din il-quddiesa l-Arċisqof tkellem dwar l-importanza li pajjiż jieħu ħsieb l-istituzzjoni tal-Parlament u l-Kostituzzjoni li twaqfu fi żmien meta pajjiżna kellu kriżi demokratika. Il-kap tal-Knisja f'Malta kompla li l-Parlament Malti għandha tkun tassew il-Kamra fejn jiġu mqudija l-interessi tal-poplu Malti u l-post li fil-veru sens tal-kelma jisma' u jħobb. Intom, ir-rappreżentanti tal-poplu, eletti demokratikament, intom ukoll il-leħen, il-qalb u l-kuxjenza tal-poplu. Din hija responsabilità mhix żgħira. U d-diskussjonijiet ta' bejnietkom iridu jkunu risposta għall-għaġġ li l-poplu għandu għat-tajjeb, għall-veru, għas-sewwa, għall-ġustizzja. L-Arċisqof iddikjara li l-Parlament m'għandux isir il-post ta' tribaliżmu fejn il-partiti politiċi jilagħbu l-logħba tal-populiżmu. Taqgħu qatt tat-tentazzjoni li kif jgħidu l-Ingliżi to play to the gallery biex inti tagħmel show lanqas bil-kollega u avversarju tiegħek. Għaliex jekk fil-Parlament ikun hemm il-kankru tat-tribaliżmu, tal-firda, tal-pika, tal-ġlied, kif nistgħu nfejqu il-ġerħat li kultant ikollna fostna fis-soċjetà. Fost l-oħrajn għall-quddiesa attenda il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech akkumpanjat minn Martu Enmeri kif ukoll għadd deputati tal-Partit Nazzjonalista.